Ċertifikat ta' tmexxija ta' Joseph Muscat fit-tbassir ta' rebbija tal-Kummissjoni Ewropea. Ir-rapport jinnota Malta aktar b'saħħitha, fiduċja akbar f'pajjiżna u pajjiż li minn deficit se jkompli esperjenza surplus u aktar tkabbir ekonomiku. Jinnota wkoll li wara tkabbir ekonomiku li esperjenza pajjiżna, l-ekonomija ta' pajjiżna mistennija tkompli tikber mhux biss din is-sena iżda anke s-sena d-dieħla. Fl-2016 pajjiżna rreġistra żieda fil-prodott domestiku gross ta' 5% u bekk fost l-ikbar fl-Unjoni Ewropea. Id-bassira rebbija huwa li l-prodott gross domestiku jkun ta' 4.4% fl-2018. Bir-rapport jinnota li permezz ta' tħur li Malta għamlet bil-programm ta' ċittadinanza, is-surplus fl-ekonomija ta' Malta mistenni jkompli jiżdied gradwalment. Huwa mbassar li s-suq tax-xogħol jkompli jikber u li mistennija jkompli jiżdiedu n-nisa li jidħlu fid-dinja tax-xogħol, żieda importanti li se tkun qed tkompli tnaqqas il-qatt. Il-Bank tal-Iżvilupp Malti li huwa riżultat tal-ħidma ta' Gvern Laburista u wkoll mistenni jattira aktar investiment lejn pajjiżna. Il-Kummissjoni Ewropea nnutat li żieda fil-paga minima se tkun qed iżżid il-konsum privat. B'reazzjoni għal dan it-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea, il-Partit Laburista qal li dan huwa xhieda li l-proposti li jagħmel u wettaq il-Partit Laburista waslu għas-suċċess. Il-Ministru Edward Cicluna tenna li meta wieħed jara dan it-tbassir pożittiv irid jaħseb x'wassal għal dan it-tkabbir u jekk iridx li jbiddel ir-rotta jew ikompli f'kontinwità. U għalhekk il-Gvern qiegħed joffri ruħu qed jgħid isma' tridu nkomplu bit-triq li bdejna u t-tbassir tal-Kommissjoni b'mod indipendenti ittajt li jekk ikompli sejjer tajjeb. Issa jekk nbidlu l-politika u nagħmlu policies illi ma jibqgħux jippremjaw ix-xogħol u hemm affarijiet oħra illi wieħed qed ifissirhom il-qudiem minn dawk li qed jippruvaw jiddixjaw l-oppożizzjoni, il-poplu jrid jiddeċiedi jekk irid ibiddel it-triq jivvota l-oppożizzjoni. L-għażlija ċara tenna s-Segretarju Parlamentari Ian Borg li fakkar kif fl-aħħar elezzjoni ġenerali il-Partit Nazzjonalista kien jgħid li kellna mmorru għal bailout. Fuq in-naħa għandna kap tal-oppożizzjoni li meta kien viċi kap mhux biss qalilna li ser nidħlu gas down ġol ħajt, qalilna wkoll li Labour won't work u diversi proposti li għamilna li implementajnihom u li kienu r-riċetta għal dan is-suċċess prova dak iż-żmien jirredikolhom. Illum b'mod irresponsabbli iħabbar proposti illi lanqasu stess għadu ma jaf kif ser jaħdmu u saħansitra jgħidilna illi l-proposti ser ikun qed jispjegahom minn hawn u 3 xhur oħra.